22,000 euro u 60 tunnellata emissjonijiet daqshekk ifrankat l-lukanda ewlenija f'Malta u daqstant ieħor ifrankat emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju lill-arja din il-lukanda waħedha meta fl-2022 bdiet tuża mezz ta' enerġija sostenibbli. Aħna morna għażilna water solar thermal panels, collectors fuq il-bejt tal-lukanda li daw bażikament mimlijin bl-ilma u jisħnu huma u jiċċirkolaw il-misħun u jkollna l-lukanda kollha tieħu minn dak il-misħun tax-xemx. Is-Sur Quentin Grima qal li l-lukanda tinsab fil-proċess ukoll li biżmien iġġib ir-ritorn ta' dan l-investiment. Aħna konna għamilna investiment ta' 200,000, jiġifieri kien hemm għajnuna wkoll tal-Malta Enterprise, kien hemm grant ta' Malta Enterprise fuq wkoll. Il-return on investment qed naraw li tkun bejn 6 u 7 snin. Intant awditur intern ta' kumpanija maġġuri tat-telefonija Ingrid Azzopardi wkoll spjegat kif din qed twettaq miri biex tnaqqas 42% tal-emissjonijiet li tipproduċi sal-2030. Għandna headquarter ġdid li ħajkun ħafna minnu renewable energy, ġifieri jekk min jgħaddi minn dawk l-akwati jista' jara dil-binja bil-pannelli kemm fuq il-faċċata, fuq il-bejt, fuq il-carports. Waqt il-konferenza msejħa Climate On il-Ministru għall-Ambjent u Bidla fil-Klima Mirjam Dalli qalet li hemm bżonn ta' sforz kollettiv biex tintlaħaq in-newtralità klimatika u biex dan iseħħ hemm bżonn ta' strateġija li tevalwa il-bidliet soċjali, ekonomiċi, l-impatt fuq il-governanza u l-impatt ambjentali. Hija qalet iżda li l-bidla fil-mentalità hija l-aktar ħaġa importanti. Dr. Dalli fakret fit twaqif tal-Awtorità l-Azzjoni Klimatika biex tfassal soluzzjonijiet li jistgħu jitwettqu u li jindirizzaw il-bidla fil-klima. Spjegat li l-proċess issa wasal fi stadju ta' kumitat parlamentari u allura l-aħħar stadju qabel ma l-awtorità fil-fatt tkun operattiva. Il-Ministru Dalli spjegat li l-awtorità se tiggwida lill-investituri u kumpanniji dwar kif joperaw l-aħjar mingħajr ma jniġsu. F'diskussjoni bejn membri esperti tal-panel tqajmu diversi punti fosthom l-effetti tal-bidla fil-klima bħal livelli olew tal-baħar u l-konsegwenzi ta' dan kif ukoll it-traffiku u trasport tal-massa. Il-membri fid-diskussjoni qablu li għalkemm huwa importanti li l-individwu jagħmel il-parti tiegħu daqstant ieħor hemm bżonn gwida tal-policies mill-Gvern sabiex inħolqu alternattivi fit-trasport u biex iktar negozji jmorru għal alternattivi ħafna aktar sostenibbli ambjentalment.